daqs kem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midrek jina marriċ jizda joġobni li ħelġalluna nitri ħazina u jibda Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Intom li għandkom il-ħaċ ejjew għall-ilma jgħid il-mulej. Intom ukoll li ma għandkomx flus ejjew ixorbu ferħana. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb. Ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra lill-Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bil-emil, bil-ħallej dmirijieti. ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalek nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. Dil-Quddis jab suffraġġju tal-mejjet kelinu żammit. It-taħriġ qaddis tar-randan mulej iħejji sewwa l-qlub tal-fidili tiegħek biex jilqgħu kif jixraq il-misteru tal-għid u jxandru b'tifħir is-salvazzjoni tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien l-anġelu ħadni lura ħdejn il-bib tas-santwarju tal-mulej u wara kien hemm l-ilma ħireġ minn taħt l-adba tas-santwarju lejn il-lvant għax is-santwarju kien ħares lejn il-lvant u l-ilma kien ħireġ minn naħa tal-lemin tal-adba, in-naħa ta' nofsinhar tal-artan. Imbagħad ħariġni mill-bib ta' tramuntana u mexxini madwar minn barra sal-bib ta' barra li ħares lejn il-lvant u l-ilma kien inixxi min-naħa tal-lemin tal-adba. X'inħareġ dan ir-raġel għan-naħa tal-lvant kellu fidu il-ħajt tal-kies. Imbagħad qis 1000 drieħ u għaddini mill-ilma li kien jilħaqli sal-kiesi. Reġa' qis 1000 ieħor u għaddini mill-ilma il-aħħaħ sar kubtejja. Qis 1000 ieħor u għaddini mill-ilma il-aħħaqli sa ġenbejja. Imbagħad qis 1000 ieħor u ma stajtx naqsam għax l-ilma tant tola li kont tista' tom fih. Xmara li ma tistax taqsamha. Imbagħad qalli: rajtu dan u bniedem u ħadni fuq xatti xmara u rġajna lura. U wara kif konna riġa lura rajt ħafna siġar ma' xatti xmara fuq naħa u fuq oħra. U qalli: dan l-ilma ħireġ lejn in-naħa tal-lvant u nieżel l-Araba. U meta jasal fil-baħar il-mejjed dak l-ilma mielaħ, l-ilma isir ilma ħelu. U jiġri li kull fejn tgħaddi din ix-xmara, kull ħaġa ħajja li tiċċaqlaq tgħix. Bikun hemm kotra kbira ta' ħud. Għax minn kull fejn jgħaddi dak l-ilma jitjieb u bikun hemm il-ħajja minn kull fejn tgħaddi ix-xmara. Fuq iż-żewġ tixtut ta' xmara jikbru siġar ta' kull ġens ta' frott. Il-weraq tagħhom ma jitbilx.
Il-frott tagħhom ma jonqos. Kull xahar jagħmlu frott ġdid għax l-ilma tagħhom ħireġ mit-tempju u l-frott tagħhom ikun ikel u l-weraq duwa. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali u ngħidu flimkien. Il-mulej tal-eżerċiti magħna. Il-mulej tal-eżerċiti magħna. Kien u qawwa u għall-għalina, għajnuna kbira sibnieħ fid-dwejja. Għalhekk ma nibżgħux jekk l-art titrijiet jew jiġġarfu il-muntanji f'nofs ta' baħar ngħidu flimkien. Il-mulej tal-eżerċiti magħna. Hemm xmara li swieqi tagħha jferħu il-belt ta' Alla, l-amara qaddisa tal-oli. Hemm Alla f'nofsa, ma titħarrikx. Jgħinna Alla ma tbeġbix tas-sebħ. Ngħidu flimkien. Il-mulej tal-eżerċiti magħna. Il-mulej tal-eżerċiti magħna, fortizza għalina Alla ta' Ġakob. Ejjew, araw x'għamel il-mulej, emejjel tal-aġeb fuq l-art, ngħidu flimkien. Il-mulej tal-eżerċiti magħna. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Glorja u tifħil lilek Kristu. Oħloq fija qalb safja Alla, rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek. Glorja u tifħil lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Wasal il-jum ta' festa għall-Lut u Ġesu tela Ġerusalem. F'Ġerusalem ma' ġenb il-menqa il-bib tan-naġ kien hemm bini b'5 loġoġ li bil-ludi kienu jgħidulu Betsada. F'dawn l-loġoġ kienet toqgħod kotra ta' morda, omja, sopob u mifluġin. U kien hemm raġel li kien ilu 38 sena marid. Ġesu raħ qiegħed hemmhekk u meta raħ sar jaf li ilu marid daqshekk żmien kollu qallu trid fieq wieġbu l-marid. Sinjur, m'għandix min jitfani fil-menqa x'kien jitqanqal l-ilma għax waqt li nkun sejjer jien ħadd ieħor jinżel qabli. Qallu Ġesu, qum aqbad friexek u imxi. Minnu fih dak ir-raġel fieq, qabad friexu u beda miexi. Għalhekk il-Lut qalu lil dak li kien fieq, is-sibt illum u ma jiswix iġġor friexek. Iżda weġibhom, dak li fejjaqni qalli aqbad friexek u imxi. U ma staqsewh, min huwa dal-bniedem li qallek aqbad u imxi. Iżda l-imfejjaq ma kienx jaf min kien, għax Ġesu twarrab billi hemmhekk kien hemm ħafna nies. Wara mbagħad Ġesu sabu fit-tempju qallu, ara, issa fiqt, qis li ma tidnibx iżjed biex ma jiġrilekx xi ħaġa għar. Ir-raġel telaq u marant il-Lut jagħtihom l-aħbar li kien Ġesu li fejqu. Għalhekk il-Lut ħraxu għal Ġesu għax f'jum is-sibt kien jagħmel ħwejjeġ bħal dawn. Il-kelma tal-mulej. Mela eżis raġel li kien ilu marid 38 sena kien mixħud fuq friexu meta ħin minnhom għadda Ġesu u staqsih. Għallu trid li inti tfiq u dak kien pront wieġbu. Qal inna ħafna nixtieq mulej, imma ma nsib lil ħadd min jenni biex nintefa' fl-ilma malli jibda jitħarrek. Naturalment żgur li ma jgħaddilux minn moħħu li Ġesu kien se jirrifejqu hekk ħabta u sabta, imma f'daqqa waħda semgħu jgħidlu, qum erfa' friexek u imxi. Dak il-ħin stess ħassu imfejjaq, qam fuq saqajh, refa' friexu u telaq minn hemm
naturalment ferħan se jtir, kellu raġuni. Wara xi ħin Ġesu reġa' iltaqa' miegħu u din id-darba iltaqa' miegħu fit-tempju. Issa li Ġesu kellu il-ħin li jitkellem miegħu għamel kif dejjem għamel bħas-soltu, Ġesu imbagħad ħassib lil ruħu infattaqallu ara issa fiqt u tinsab f'saħħtek. Qis li tagħti każ ta' ruħek. Tidnibx ħalli ma jiġrilek xi ħaġa għar. Jista' jkun eżis li Ġesu qallu hekk għax il-marda li kien għadda minnha kien ġaba fuqu bidejh stess. Ħalli ma jerġax jagħmel l-istess żball. Issa xkien Ġesu rridu jgħix lil dan għall-bniedem f'saħħtu, fiżikament u anke spiritwalment. Sew f'jismu u sew f'ruħu. U għalhekk proprju din fir-randan il-Knisja omna illum teżortana u tħeġġiġna li fil-waqt li għandna nieħdu ħsieb ġisimna u saħħitna daqstant ieħor u iktar huwa dmir tagħna li nieħdu ħsieb lil ruħna. Importanti għax aħna maħniex magħmulin biss minn ġisem imma magħmulin minn ġisem u ruħ. Rridu naħsbu għal ġisimna u rajt, imma l-ruħna rridu importanti li nagħmlu ħilitna biex kemm jista' jkun dak li jrid Alla minna nagħmluh. U għalhekk din hija t-talba li ngħidulu Ġesu dal-għodu, fik mulej jien nistken ma jkollix għax ninfixel. Jekk inti miegħi mulej ma ninfixilx. Ma tkunx miegħi ninfixel bil-wieqfa. Ħuti jeżis il-kelma tal-Alla llum tistedinna sabiex nerġgħu ngħixu bi spiritu ġdid, il-grazzja li rċivejna fl-ilmijiet tal-Magħmudija. Nitolbu biex napprezzaw id-dinjetà tat-twelid ġdid li ħadna mill-ilma u l-Ispiritu Santu u ngħidu ftakar fina mulej għax aħna uliedek. Ftakar fina mulej għax aħna uliedek. Biex l-insara jgħixu dan ir-randan fi spiritu ta' tħejja t-tiġdid tal-weried tal-Magħmudija fil-lejl qaddis tal-Għid ngħidu ftakar fina mulej għaliex aħna uliedek. Biex il-ġnus li huma ekonomikament żviluppati ikomplu jgħinu mingħajr interessi lil dawk il-pajjiżi maħkuma mill-ġuħ u mill-mard nitolbu ftakar fina mulej għax aħna uliedek. Biex l-anzjani li huma weħidhom fil-komunità tagħna jisibu fina l-faraġ u l-għajnuna li għandhom bżonn nitolbu. Biex aħna nindafu midnu bit-tagħna billi nħejruħna bil-għajnuna tal-kelma tiegħek ħalli nirċievu s-sagrament tal-maħfra bil-fidi qabel niċċelebraw il-misteru tal-fidwa nitolbu ftakar fina mulej għax aħna uliedek. U fl-aħħar nagħmlu t-talba tagħna. O Alla missier Sidna Ġesu Kristu ir-Raj tagħna, mexxina f'mirat kollu mħajja u għenna niġġeddu bil-fidi li rċivejna fil-Magħmudija bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fil-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu
għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li n-nofrulek, frott tad-dilja u xoll il-bniedem li minni jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma qoddimek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżoniti, wid-dub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Mill-ġid li inti nnifsek tajtna mulej inresqu quddiemek daw l-offerti bħala xhieda tal-għajnuna li tagħtina permezz tal-ħlejqa tiegħek f'din il-ħajja li tgħaddi biex bihom ikonna l-fejqan għal ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuh ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullhom kien raddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna inti trażżan fina drawt il-żiena, terfa'na ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawit it-tajba u troddilna ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bi faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet jitredu quddiemek is-setat. Il-koll ferħana jifaħruk is-smewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet. Birek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġrad dil-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja. Is-salib tiegħek inti bdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nraddulek ħajr għax għoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha
wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Kelinu Żammit li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huwa bil-magħmudija mit fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, ma' Saċerdot San Ġorġ Preka mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna da kuljum atina llum, aħfrinna dnobietna, bħalma naħfru lil-mnoħa tjalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla. Inħobbok, Signor Alla. Neżajt mill-ġmil u l-majestra, baxxejt rasek b'umiltà, min dawk stess soffrejt, il-attu tant ħabbejthom. Fuqek stess nubit irfajt, meta mittu irxuxtajt, jivassal tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulħej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok, u għalija mittint waħdek bis, ħajtek tajt biex li bis, leħni nħolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Eżajt bil-ġmil u l-majestra, baxxejt rasek b'umiltà, min daw stess soffrejt, iħlaqtu tant ħabbejthom. Fuqek stess dubit irfajt, meta bittu irxuxtajt, jibħassar tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok, u għalija mittint waħdek bis, ħajtek tajt biex li bis, leħni nħolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Bil-wieqfa nidu ringrazzjamenta wara tqarbin. Nadorawk Ġesu imberkuk. Nadorawk Ġesu imberkuk. Nadorawk Ġesu imberkuk. Nitolbu. Bit-tieba tiegħek mulej ngħadda fir-ruħ tagħna u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex hekk ikollna l-għajnuna tiegħek fil-bżonnijiet tagħna tar-ruħ u tal-ġisem issa u għalli ġej bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kienet imbikija, l-om dejmina fil-batija, fuq salib l-imdendel, ta' dil-om il-qalb maqsuma, f'dak li brar bluġieħ mitmuma, nifet sejf in-nikkel. Morru fil-paċi ta' Kristu.